Ilna f'din is-sitwazzjoni xahar sħiħ. Għandna l-vetturi maqbudin fil-garaxxijiet u ma nistgħu nagħmlu xejn. Dan huwa dak il qalulna r-residenti ta' Triq il-Kbira f'Ħalkirkop wara li xahar ilu ingħata bidu għal xogħol li fih suppost kellhom jgħaddu kejbil tal-elettriku mit-triq ta' wara l-Knisja, xogħol li suppost kellu jġebbed sa massimu ta' ġimagħtejn. Madankollu dan ix-xogħol mhux tal-li ilu għaddej għal aktar minn 15-il jum iżda ilu kważi xahar sħiħ b'sorsi jisqu illi saħansitra qed jinstabu xi problemi bid-dranaġġ taż-żona l-inkonvenjenza qawwija tar-residenti u l-familji ta' Triq. Net News jista' jikkonferma li fl-istess waqt li beda jsir ix-xogħol insabu xi shelters illi b'mod mill-aktar inevitabbli xeħet lura l-istess ħidma għal aktar inkonvenjent ta' residenti. Bl-istudji u l-investigazzjonijiet meħtieġa jinsabu għaddejjin ġmielhom. Intant, din il-Kamra tal-Aħbarijiet hija informata li numru ta' persuni appellaw lil kuntrattur biex iqedilhom pjanċi apposta u siguri biex ikunu jistgħu jħorġu l-vetturi tagħhom il-garaxxijiet illi preżentament jinsabu mitfun għal kollox wara l-ħadid. Madankollu, ir-risposta kienet għal kollox fin-negattiv bit-triq mitluqa għal kollox għal pit-tifrik, tkissir u makkinarju fin-nofs. Din hija sitwazzjoni li bħalissa l-familji f'din it-triq jinsabu fiha b'appell ikun biex forsi b'aktar koordinament ma jispiċċawx bil-vetturi tagħhom maqbudin fuq ġewwa jew sforzati ħalluhom fuq barra. Dan fil-waqt li appellaw lill-awtoritajiet governattivi u lis-sindku tal-Kirkop biex tal-inqas ituhom l-attenzjoni meħtieġa u jwieġbu għall-ilmenti tagħhom.